Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso。 Miniso. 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 The Icon, the new fragrance by Banderas. At the very heart of Slima, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Marika Kassar, grazzi tal-li ġejt fuq Kellimni. Grazzi li l-ek tal-istadina, Naf. ħatni b'sorpriza, ma Naf li inti busy ħafna. huwa ta' pjaċir li nkunaw. Mela, jiena meta tkellimt miegħek l-ewwel ħaġa li vera laqtitni u ħaġa li jiena vera bl-Ingliż jgħidu we resonate, nifhmuha ħafna l-istess, hija il-pożittività li għandek tajjeb. U jiena nemmen ħafna li tagħmel il-ġid, tirċievi l-ġid, taħseb affarijiet pożittivi, jiġrulek affarijiet pożittivi. U inti għatli mel jiena jekk indaħħal frasi li rrid nitla fuq il-qamar. Għetlek ma ndaħħalix frasi, għanzi li rrid nitla fuq il-qamar. Għax inkella minn dejjem kontek. Fimni, jiena biex niċċajta meta tkellimna għetlek ankaddem tiegħi. Be Be positive. positive. Allura TIA positive. Jigwidani speċi. Naħseb Taf li ħatta be positive. Il-laħba, għaddit kalla taħdi kważi ġimgħa. Għax jien naħsibtax positive, għalek għatlek anki jien I have to positive, be be positive. Brava. Imma, tajjeb, imma no ghost tara li. Issa klikjat li. Le, li tkun pozittiv, naħseb, tgħix ħajja aktar, mhux qed ngħidkom data, imma anke l-affarijiet dawk li mhumiex daqshekk tajbin, aktar lehom blenti pożittiva, tarhom differenti milli ovvjament bħal dak il-persuna li ħares lej kollox anke dak li hu tajjeb blenti differenti. Fil-fatt dejtaj li anki il-mami tiegħek kienu tawa l-aħbar li tibqa' fis-sodda. Ekku, Inti? le, jiena il-motivazzjoni rċevejt ħafna minna fil-ħajja tiegħi, hemm ħafna persuni li ispirawni u ovvjament dak li jiena nirċievi nħobb li wkoll nadih lil ħaddieħor. Kien hemm żminija fil-ħajja tal-mami tiegħi li kellha problema bin-nervituri, bdejna mmorru taf kif tagħmel dawk it-testijiet l-hawn u lem. U kienu tawa dill-aħbar li bil-kondizzjoni li għandha jaf tkun tista' timxi u taf tkun anke tista' tiġi bedridden. Ovvjament il-persuna li tirċivi aħbar hekk tista' tapplika mill-ewwel tgħid mela jiena daqshekk. Might as well nintefa' fis-sodda u min jinterpretom daqshekk Iva. b'mod Iva. letterali li tobba dak li jgħidulna. Jiena dina kienet xi ħaġa li ma rridx naċċetta, bdejt ngħidilha le, żgur li le, inti tista' timxi, inti għandek il-qawwa li timxi, inti b'saħħtek iktar minn hekk u kienet temmen, ġifieri sa fl-aħħar darba anke għadna sma' u dan it-trattament l-acupuncture dal-ħajjejnek żgur timxi anke jekk nafu li ma kienx il-każ. Imma lila bdejna wkoll ninjettawla dawn l-affarijiet pożittivi li bdien iva sejjer nexxielek. Konna fli l-akupuntura mhux se tagħmel ħsara, anke jekk ma jiġri xejn, inti qed tagħmel xi ħaġa biex lilek ħatejnek biex tqum minn hemmhekk. Illum grazzi, jiena nemmen ħafna falla wkoll, jiġifieri nemmen ħafna li ma nemmenx tali jekk tkun marit u toqgħod titlob tista' tfiq, jiġifieri għax kieku ngħid ħadd ma jmut, imma nemmen fil-qawwa tat-talb li jagħtik ħafna qawwa u jagħtik ħafna konsolazzjoni, jagħtik ħafna faraġ. U fil-każ tal-mama tiegħi jiġifieri nibbuttawha minn hawn minn hemm jiġifieri llum. Għaddew ħafna snin u Aħjar milli ħsibtu li ħatkun. dak kien eżempju partikolari jekk li inti naħseb baqa' miegħek imma nemmen ħafna iva li jekk tkun pożittiv u temmen jirnexxilek ħafna affarijiet li tista' tibdilhom. Din naqbel ġifieri dik dak huwa podcast għalih, ġifieri di l-pożittività. Kif qed nitkellmu fuq il-mama tiegħek? Il-mami tiegħek meta inti kont qed tikber kienet overprotective ħafna. Iva, jiena l-ikbar minn fost ħuti, ġifieri jiena għandi żewġ ħuti oħra, il-kbira ta'
ta' missier li għandu 10 ħutu żgħir, ġifieri missier ukoll kien xi ftit protett. Allura ovvjament bħala l-ewwel wilt naħseb kont kieku setgħu jagħmlulni ġobozza kienu jagħmluni. Ġifieri niftakar minn kont żgħira kelli l-ażma u għal ommi kienet xi ħaġa ra ma tiġrix mal-kuġini aħna trabbejna fi żmien ngħixu ħafna miż-żmien tagħna l-birgu f'dawk it-toroq sbieħ li hemm il-birgu niġru mingħajr periklu ta' karozzi. Familja kbira bizzijiet niltaqgħu ta' spiet, ġifieri l-familja stiża kienet importanti li aħna darbiva u darba l-erdu mmorru għand it-tzijiet biex niltaqgħu l-kuġini kollha niġru fit-triq nagħmlu l-istorbju ma jien bil-qiegħda ma mhux taqta' nifsek. Jiġifieri il-kuġini qed jiġru bir-rota jiena qatt ma kelli rota għax ir-rota tista' tagħmel ħażin dik it-tip ta' protezzjoni li jiena ngħid imma meta tkun żgħir u ma tagħmilx dak li tixtieq xorta tagħmlu meta tikber għax fil-fatt jiena. Fil-fatt għajdilna naqra x'għamilt. Ta' xi 35 sena iddeċidejt li nixtri l-ikbar rota hekk bil-tajers jien ma nifhimx. Daqshekk tal-li ma ħallitniex qatt nuża r-rota. Qatt ma kont lajt fuq rota u ddeċidejt nagħmel life cycle u l-life cycle għamilta fl-2006 fejn dak iż-żmien kien il-pjan kien li taqsam minn Norway, Sweden u tispiċċa Finland viċin l-1800 kilometru llum ngħid laqas bil-karozza ma nagħmilhom imma dak il-nar. Jiġifieri naħseb dawk is-snin kollha li kont nara l-kuġini jiġru bir-rota u jien qatt ma ġrejt sfugajtu kollu xi 30 sena wara. Iva anke meta jiena nemmen li il-bniedem dejjem għandu l-ħarbiet fil-ħajja tiegħu u bħal kull ħajja kien hemm episodji fil-ħajja tiegħi li kienu mhux daqshekk ħanajtek il-vjaġġ kien daqshekk faċli kien ftit turbulenti u kelli ħafna ħarbiet grazzi fl-isports u dil-ħaġa ma kontx nifhem xi ġifieri tajt mind over body jiena ma meta tesperjenzhom l-affarijiet ġifieri niftakarni nitrenjaw b'din ir-rota Malta xi 8 sigħat induru Birżebbuġa ċ-Ċirkawa niġu lura Birżebbuġa ntilgħu t-tela tal-Melli ħadd ngħid imma dit-tela. U meta mbagħad tispiċċa Norway tagħmel xi muntanja ta' 45 kilometru min jaf kemm inżilt fuq ir-rota u rrid narmija minn xi għalqa l-isfel għax tgħid dal-vjaġġ meta se jispiċċa taf kif imma tiġi ġifieri ġejt lura Malta konni injuries għax tant ippuxxjajt ġifieri ġismi jiena mhux ta' xi atleta ġifieri tagħmel dawk il-kilometri kollha xi 10 sigħat kuljum fuq ir-rota għal 10 ijiem sakemm tilħaq inti l-vjaġġ tiegħek. U imma qatt ma kont nieqaf, ġifieri kont inħoss li sfortunatament ma nagħtiha parir lil ħaddin li taf li qed tweġġa u tibqa' dej imma f'moħħi kelli li jien irid nasal fil-finish line, issa nasalx l-aħħar waħda. Wasalt dak is-sena partikolari ġifieri spiċċajt ukoll kif għadlek għamilt xi 3 ġimgħat l-isptar kif ġejt lura x'il-muscle tiegħi tant kiber li ma fetaħ xi qod f'saqajja kelli ngħaddi minn operazzjoni kbira. Kellhom jaqsmulek saqajk. Kienet il-kundizzjoni kienet compartment syndrome dan huwa tip ta' kundizzjoni fejn il-muskolu tant isu jibda jikber li l-intervent jirrikjedi li jiftulek mill-pex minn saqajk hekk joħroġ dan għall-muscle sakemm isu qed nispjega b'mod hekk jiena ġifieri mhux kif suppost. Ovvjament għamilt 3 ġimgħat hekk imbagħad jerġgħu jħitulek dan il-muscle. Kien hemm iċ-ċans ukoll li ma terġax. U hekk kienu qaluli tobba dak iż-żmien li hemm ċans kbir li jiena nibqa' nsappa fuq din is-sieq qalu li nsa l-isports kollu issa tek ċans tibqa' bil-bastun u dawn ħafna chances u dal ħafna kliem li jiena veru ma rridx nisimgħux. Meta kont qiegħda nsib il-gosti ħanejtek f'dak it-tip ta' eżerċizzju fil-fatt teħem l-isptar bil-krozzi. Dik is-sena l-life cycle iddeċidew li tu nis-cyclist of the year, ġifieri kien hemm laqwa ċiklisti magħna, immaġina jiena għandi dina trofew is-cyclist of the year għax raw l-impenn kbir li tħalt għalija din. U niftakar li kif rixt mill-isptar armejt daw il-krozzi qed jiena ma rridx nimxu bil-krozzi għallu li kif ħadd imxi qed nżommakom nżomma l-affarijiet u hekk ma rridx ma ċettajtix li jiena għamil xi ħaġa l-ġid, dak iż-żmien ovvjament kienet issir biex niġbru flus għarrin il-unit. Għalli kienu qaluli ġbart il-flus għarrin il-unit u nfaqthom kollha fl-ortopedik, ġifieri l-isptar. Imma ovvjament ma ċettajtx li jien għandi nkun insappa bil-krozzi u x'naf jiena u bdejt noħroġ nimxi kuljum. U sa xi xahar u nofs wara ġifieri kont anke qiegħda nilgħab logħba futbol, dak iż-żmien kont nilgħab mat-tim tal-futbol Rabat Ajax jidirli għax jiena dort ukoll, ġifieri fi żmien tal-futbol li beda fil-futbol tan-nisa f'Malta, kont nilgħab il-futbol
U kont happy għat għandi dil-marka lajn dritt fuq saqajja jisa tatu għalija li ngħiddik tfakkarni li bil-persistenza u li tippuxja li l-għin nissek tasal ukoll fejn. Ġifieri xahar u nofs wara li qalulek li inti hemm iċ-ċans li ma nimxiex tibqa' bil-krozzi, jew mhux bil-krozzi, bil-bastun u tibqa' tsappa b'xahar u nofs wara kont qed tilab il-futbol. Ovvjament għamil dak kollu li kienu għaluli, ġifieri fizjoterapija, imma wkoll kont qed ngħid lej jiena ma jistax ikun li jiena ħanibqa' hekk. Jiena rrid nagħmel dak kollu possibbli, ġifieri għamilt it-treatments kollha li kien hemm bżonn, imma kont ngħin ħafna lili nnifsi għax jiena nemmen li jekk il-moħħ inti ħatajdlu sewwek twaft, ma jistax jagħmel iktar, ma kinti tgħidlu le ta' jiena rrid nimbotta iktar, aħna għandna ħafna power, di xi ħaġa mhux qed ngħidha jiena. Jiena rajt ħafna fuq is-suġġett, rajt ħafna anke barra neuroplasticity. Is-suġġett li verament jinteressani kemm il-bniedem għandu dal-power kbir, ġifieri li aħna bil-kemm. Aħna aware kultant kapaċità kbira hemm u jiena nemmen li jekk inti temmen għalhekk ngħidlek jiena nibża minn innifsi għax tant hekk ngħidlek irid nasal hemmhekk nasal u vera. Dika żgur Eżempju ħadmet ħafna affarijiet oħra ġifier fil-prattika. U fil-fatt ħanitkellmu fuqhom ukoll di meta temmen li l-affarijiet għandhom ikunu għalik u meta temmen u daħala f'moħħok li jiena rrid nasal sem ħatasal. U hija interessanti għax aħna il-familji tagħna taf kif jiġifieri jħobbuna, kif għatlek jipproteġuna. Ġifieri aħna l-familja hija l-iktar pedament li nserħu fuq għalija jiena ħuti, neputijiet, ommi, missieri, taf kif jiġifieri barra l-familja li għandi llum tiegħi raġel tfal tiegħu, ġifieri dawk huma immens eżis għalija, imma aħna l-extended family, ġifieri l-familja tar-raġel huma l-importanza fejn jkomplu jsostnu lilna. Jiena ġejja minn familja kif għatlek, ġifieri ħafna biżgħat, ħafna qod attenta ma taqax, ġifieri niftakar l-ewwel darba jiena għamilt 20 sena fil-Kerigma. U minn dejjem kelli avventura fil-ħajja tiegħi. Volleyball ukoll ġifieri. Jiena ommi kienet taħbi l-gazzetti għax hekk nara li jaraw kors ħajbdew jgħalmu l-ħjata bl-iskwerra. Ngħidha rid immur, jien rid imur nitgħallem ma ngħidlekx kemm il-kors. Kienet taħbihom. U kemm l-istrumenti tallimt f'ħajti, ġifieri xi ħaġa naħseb qatt metta li jiena kont indoq il-pjano naħseb laqas lilek. Ġifieri għamilt. Fil-bidu ħanieħdok ftit lura. Meta kont żgħira jien ommi dejjem tgħidli inti twelid tirrexta għax anke meta ħriġt l-ajjat li werzaqt id-drama li għamilt kulħadd kellu jaqaf biex jara għaliex bdejt tajjed daqshekk. U dinha xi ħaġa li dejjem ħlom tajjina li jiena nkun bħal dik l-attriċi dak l-attura u Malta dejjem insegwi hekk u dejjem sa tibvinta bit-teatru ma tikolx dat tip u taf li inti tixtieq dik il-ħaġa ma tad-dar qed jgħidulek ejja trid tistudja biex l-iskola ma kontx naħmilha with a passion. Fattat li anke r-riħa tal-iskola. Nimmur fl-iskejjel illum fix-xogħol tiegħi il-Caritas ġieli nagħmlu xi preżentazzjoni nxomm l-istudenti. Badni jerġa' connection mal-passat issa tgħidli kont bullied ma niftakarx, tant huwa fażi li rrid inħassara, hekk tgħidli ġieli jibatuna ħajamlu reunion jew tiltaqa' ma' xi tgħidli kont fil-form Tomi ngħidlu jiddispjaċini għax dik il-fażi tal-iskola jiena il-memorja tiegħi tħassret. Imma li kieku jkollok taħseb għalfejn taħseb kont tobor. Jiena naħseb kont timida ħafna u jiena kont f'livell mill-primarja minn żgħira ta' jiena ommi tajt kont imur l-iskola ta' 6 snin ta' St. Francis, Wormla. U dak iż-żmien bit-trasport kont nagħmel xena ta' kbira, nikbi sakemm nasal l-iskola bikja sieħa ġifi ta' 6 snin dan, jibatu għalija s-sorijiet jgħidu l-asma dit-tifla xi tagħmel miti kol xejn. U mbagħad kienet iddeċidiet li forsi għax qed tagħmel lid-deni il-private li konna mmorru biha bdiet twassalni imma spiċċat kellha toħroġni minn hemmhekk ma nafx allerġika s-sorijiet forsi li nsalmilhom minn hawnhekk jiġifieri naf kemm jaħdmu kemm huma. Ġifieri l-iskola kienet xi ħaġa minn dejjem li hekk nistkarraha. Fatt jintħalt l-università bħala mature student ta' 30 fejn realizzajt li trid tkompli tistudja biex verament fil-ħajja tagħmel l-affarijiet li tixtieq. Jiena minn hawn nixtieq però ħafna ġenitur li jinkwetaw li jekk it-tfal tagħhom ma jmorrux tajjeb fl-iskola daqshekk il-futur tagħhom mhux hekk illum nagħmluha bi kbira wis.
ċorta ħajr nexxielek. Tal-appella xillum tantem extra curriculum. Fi żmienna jew rid tistudja xjenza biex issir xi tabib jew xi ħaġa fix-xjenza. Jew liġi biex tmur avukat jew l-edukazzjoni biex tmur inti xi għalliem. Illum hawn nibda ngħid għandhom għażla ġifi teatru li dak iż-żmien jien tant kont noħlom bih. L-ewwel opportunità li kelli jiena kienet ta' 11-il sena fejn ta' 10 snin anzi, fejn niftakar kien hemm da tutor li għallem id-drama mhux se nsemmi ismu, ma ġelietta hekk f'mod privat l-istorja fejn għal ħanażel xi studenti biex jagħmlu l-konsert tal-Militu jiena tista' timmaġina mort, ġivet ninsemmi iktar minn 40 sen ilu, għalkemm ma niftakar xejn, niftakar dik l-audition li tawna, irridu naqraw bl-amment fuq is-siġra tal-Militu jiena quddiem il-mera sejrejn is-siġra tal-Militu nirrexta u x'nafien. U kif tlajt fuq dan il-palka l-audition, tant kont irrida, tant kont eċitata, jena, ma setax toħroġ l-vuċi, u daġil, għastani ċans, ġivir bil-kop of sejrinek. Tab li fuq dari, għalli, mintix tajba, għalli għal fuq il-palk, trid tipproġetta, mur tallem il-pjanu, mur għame xaħġa, jista' jkun għandek talent, imma insa. Et nifhem għalfejn ma tixtajt ismu. Mort, insomma, għax dana, bat istabiħak niftakar najdlek il-tqajt miegħu xi 25 sena wara. X'qalli. U mort id-dar nibki jena ġifiri dak il-ħolm li inti xi darba ħatmur. Anka bli Hollywood konna ma għadma mort. Mort id-dar nifki bdejt ngħidilha l-ommi għalli biex imur nitgħallem il-pjanu, tant ħatta bi kbira li ommi għant li tibżax imur nitgħallem il-pjanu. Nitgħallem il-pjanu jien. Ġifieri għamilt xi 15 sena nitgħallem il-pjanu sa grade 8. U bdejt nixtri l-violin u nixtri ġifieri bdejt għax ikollok it-teorija, ma ovvjament qatt ma kienet il-passjoni hemmhekk, il-mużika nħobba. U xorta ġibqajt nittama, tlajt il-sekondarja kelli ħabiba tiegħi kienet close ħafna, kienet tifla ta' attriċi bravissima u Malta. U għalt li ħajbdew l-auditions fil-break, għettila tiġi miegħi, għalt lu ħallini ta' ma rridx drama, għalt li bżejt nara d-dar, għetta wejja miegħi għettila. U kif immorru għal din l-audition l-istess, nisma' xaħat mit-tutors dik it-tifla ta' dik, oron, odu attenti ta' u tintażel dil-ħabiba tiegħi u ma ntażilx jien. U kienet ovvjament l-ikbar daqqa l-iskola ġifieri jista' jkun għax instaqsejtni għaliex l-iskola għax inħoss li l-iskola dak li ried forsi f'dak iż-żmien ma tagħtulix lili u kont ħatta bi kbira li ta' 13 minn bagħad daħlitni l-Akkademja ta' Teatru Manwel l-imtada dak iż-żmien fejn bdejt immur hemmhekk insomma. Namel dan il-kors, kont bħala junior, għax hemmhekk hemm juniors u seniors dak l-iskola inti kont tmur il-Verdala ta' Bormla u kontat li rajt. Dika ħafna. Fil-Form 1 ovvjament dak iż-żmien qas noħlom għali dak iż-żmien kont ħanispiċċa naħdem f'dan it-tip ta' xogħol, ġifieri studenti daqsi ta' 11-12 sena kienu diġà jitkellmu fuq prostituzzjoni, kienu diġà jitkellmu fuq drogi, fuq sustanzi għalija kien da xi ħaġa li ta' 11 sena. Id-dar dak iż-żmien mela u l-Form 1 ġifieri. U kont ngħid jiena jisni qiegħda x'imkien li mhux suppost f'posti. Ovvjament illum meta naħdem fix-xogħol tagħna l-Caritas u nisma' l-istejjer tan-nies u jkollok tfajliet jgħidulek jien ta' 11-il sena ta' bdejt anke nittaqqaf ta' 11-il sena għajnuni kif nieħu dik l-ewwel daqqa mbagħad ġifieri tisma' l-istejjer ta' veri li ngħid lili joħdu li f'kuntatt fejn dak iż-żmien jiena rajtom bajnejja daw l-affarijiet, imma mbagħad kelli l-opportunità dak iż-żmien fetħu l-Junior Lyceum, so jien għamilt l-eżamijiet u tħalt Form 2 l-bla tal-bajda l-Junior Lyceum. Però inti ta' 15? Imma ta' 15 tant kont, ġifieri ma niflaħx iżjed u l-ommi ngħidha irid naħdem, irid ikolli l-flus tiegħi li qabdet dak iż-żmien stajt tagħmel ċertifikat u toħroġ, kull ma għamilt xi 4 levels jien dak iż-żmien mill-Form 4 u ħriġt. U mort naħdem ġo fabbrika xommi għalt li trid taħdem mela mur ħatara fejn taħdem. Niftakarni ġifieri nagħmel iċ-ċinet tal-liezet u għaddejjaq li nħoss dak il-moviment tal-magna ġifieri. Wow. Hekk illum nista' nifhem u nempatizza wkoll ċertu xogħlijiet bil-production jiena ħadd ma jista' jgħid li int ma tifhimx għax dak ma għamiltux. X'jiena għamilt ħafna avventuri u imma kien żmien sabiħ li tibda taqla l-paga ħalli għalihom mi xorta kienet tgħid li ġib il-flus mhux ħadd tmur taħdem ma li ħatoqgħod berba qed xorta dak il-ftit. Imma kelli t-teatru, ġifieri jiena għalija t-teatru kien kollox ta' 15-16 sena kont diġà jien hemmhekk fejn iltqajt mal-ex raġel tiegħi. Fil-fatt konna għadna tfal pjuttost 13-14 sena fejn kbirna flimkien.
Ġifieri bdejna nagħmlu l-make-up għat-teatru dak iż-żmien, konna Malina Gallia Kumbo kienet ħobbna u nitalmu magħha mbagħad għamlet kors biex u morna barra, insomma bdejna naraw li nispeċjalizzaw iżjed f'dina il-teknika ta' special effects. Naħdmu ħafna mal-film studios dak iż-żmien. U jisa ħaġa ġib l-oħra taf kif jina u fejbin kbirna fl-imkien f'da xogħol fit-teatru, ħajjitna kienet teatru biss. U kienu żminijiet li jiena llum nifhem qabel dak iż-żmien ma tifhimx meta tkun fiha u tgħid il-peer xi tfisser dil peer pressure. Peer pressure tal-ħbieb li l-ħbieb jaffettwawk. Li inti kanka tad-dar stess, intom dejjem hekk ma titkellmu li ħad tixtru xi post, qatt ma titkellmu li ħad iżżewġu, qatt ma ikollok dik il-pressure li inti veru mela m'intix tagħmel l-affarijiet kif suppost qiegħda ma' dil-persuna u m'intix timxi l-vjaġġ tiegħek moħħok fit-teatru ġifieri niftakar meta bdejna nippreparaw biex niżżewġu xi xahar qabel kellna produzzjoni kbira bil-ġenituri jgħidulna kif ħatlaħ u ħajġu n-nies u intom għaddejjem bit-teatru, ġifieri ħajjitna kienet teatru. Priorità tagħkom. U dak iż-żmien niftakar teatru, ġifieri ġilina l-Manuel fejn bil-istitut jew l-istitut nagħmlu l-make-up għal produzzjonijiet jew xi film. U t-tiġi sa jiġi. U t-tiġi jiġi mbagħad jisu produzzjoni oħra, ġifieri ħariżna li t-tiġ dak iż-żmien se qed tipproduċi xi play imma ovvjament flok il-props Iżewwiġtu għax ħassejtu il-pressjoni. Ovvjament konna ħafna close ukoll li ma konniex ngħixu mingħajr xulxin, jiġifieri konna tnejn min-nies li ma niġġieldu qatt id-dar ma niġġieldu ovvjament fejn jidħol ix-xogħol. Għax imbagħad kienet interessanti li x-xogħol tagħna dejjem kiber. U niftakar li one fine day, jiġifieri tant konna d-dejn tajjeb hekk li ċempilli fejbin għalli għandi bżonn ninkellmek. U tibda tgħid imma xi jrid jgħid li tlaqt mix-xogħol għax qed mela nagħmlu għax tant kien jinsema concern dek li. Jiġifieri intkom iżżewwiġtu. Żgur għamilna 7 snin. Għamiltu 7 snin miż-żewġin. U wara 7 snin jiena nirċivi din it-telefonata. Irċevajt telefonata minn fejbin li jrid ikellimni. Irid ikelmek. Niftakart laqna mort id-dar moħħi jaħseb min jafsar. Beda jaħseb moħħok. Dgħid li għandu xi marda u ħajmut u mussan gawdih il dal-persuna li jiena tant ngħix il-ħajja tiegħi to the full miegħu. Ġifieri kellek kważi 27. Xi ħaġa jiena xi żewġ ta' 21, xi 26-27. U ovvjament beda wasalna d-dar idur mal-mejda u jgħid l-affarijiet u minix nifhem għax inti tant tkun għamilt deċiżjoni f'moħħok hekk. U at one point għalli għax jiena naħseb li jiena gay. U dak il-ħin hekk speċaħat nifs qed tillahwa. Mela mhux se jmut jew hekk. Nistgħu nifqgħu ngħixu flimkien taf kif, ġifieri dik l-ewwel reaction tiegħi kienet fattaħna minna ħafna iktar snin flimkien u komplejna nipproduċu fit-teatru, ma ovvjament minn hemmhekk bdew mbagħad affarijiet oħra bdew relazzjoni tiegħu, ġifieri. Issa meta qallek li kien gay, però inti ddeċidejt li ma rridx tissepara minn miegħu. Qasejra taf kif il-persuna li naf minn kelli 13 sena. Ollhom qalli li huwa gay, mela l-ħajja tista' titkompla taf kif aħna għandna dawn l-affarijiet li tant jagħtuna gost fil-ħajja tagħna qatt mem lebda issues fil-ħajja tagħna sakemm ovvjament irrealizza li isma' jekk il-persuna għalek xi ħaġa ovvjament il-ħajja tiegħu trid tkompli. Jista' jkun hemm xi ħadd ieħor fil-ħajja tiegħu u propju hekk kien, jiġifieri għax hawnhekk m'għandniex il-ħin kollu biex ngħid l-istorja kollha. Imma ovvjament kien sakemm wasal il-mument li għattilhom il-ġenituri tiegħek. Domna ta' biex għadnilhom kemm il-ġenituri tiegħi u kemm il-ġenituri tiegħu, jiġifieri aħna niftakar separajna wara ovvjament ħafna għax. Kemm domtu minn meta qallek li hu gay sa kemm domna x'imbagħad ovvjament meta sab relazzjoni ma' persuna li konna niklikjaw tlieta li aħna mbagħad ftaħna l-business li mill-2000 aħna tlieta flimkien. L-ex raġel u l-partner tiegħu. Ftaħna business flimkien fejn konna nipproduċu għat-televiżjoni dak iż-żmien bdejna nipproduċu għannet television konna l-pionieri li bdejna produċu drama, l-ewwel drama għannet television iktar. U ħadd ma kien jaf. 25 sena ilu dan. Ħadd ma kien jaf, għax aħna dejjem flimkien, dejjem naħdmu flimkien, speċi. U għaddew xi 6 snin, ġifieri separajna u kollox, imma id-dar ma ngħidulhom xejn. 6 snin, id-dar ma jafu xejn u kellu relazzjoni oħra, inti kontejx magħhom. Għalija kienet il-ħajja normali li wieħed taf kif qed jgħix ħajtu to the full xorta. Ovvjament ikollok hux dawk il-weġat li ġifieri jiena dejjem ngħid il-bniedem għandu l-escapisms forsi llum għalik nifhem ħafna u ma niġġudikax
dak Iva. il-persuna li jiġi għandna aħna x-xogħol u jgħidlek jiena qed nabbuża minn din is-sustanza. Ħafna minn nies li nkellmu ġili anke nagħmlu hekk xi vox pop huma ġudikati ħafna min jabbuża mid-droga u jgħidulek mhux huma biex jgħod jitkessaħ droga. Illum il-klijenti li naħdmu magħhom naf li inti tuża xemm ħarba muġieħ li tipprova taħbih. U jiena naħseb l-uġieħ tiegħi kont kapaċi naħbih tajjeb ħafna fix-xogħol li kienet ħarba x-xogħol, ġifieri nagħmlu sija twal fix-xogħol, kienet ħarba wkoll fl-isports li dak iż-żmien bdejt induq l-isports fil-ħajja tiegħi, jiġifieri l-volleyball jien għamilt xi 20 sena fil-Karigma li spiċċajt jiġifieri kont qed nirrakkuntalek l-istorja meta mort l-ewwel darba qed naqbadlek ħafna trufijiet imma biex norik li l-background, inti anke ma jkunx jgħin, jekk tkun temmen inti xorta tista' toħroġ minn dak il-background ta' pozitività. Inti li qed tajtu għaliex kultant aħna niġġudikaw il-persuna u tajt kif jista' jkun dil-persuna pereżempju min qed jismana bħalissa forsi jgħid kif jista' jkun Marika għamlet daw is-snin kollha tgħix mal-partner tagħha u l-eks raġel tagħha u l-partner tiegħha. Mhix ħaġa li faċli tifhimha. Kif jista' però li qegħdin nippruvaw ngħidu aħna li tiġġudikasa xi kultant tkun f'dik is-sitwazzjoni. Anki jiena xi kultant inħares lura lejn ċertu affarijiet li għamilt f'ħajti u ngħid kif għamilt dawk is-snin kollha pereżempju hekk. Imma kif qed tajt inti jkun hemm dak l-escapism. Escapism, u dik hija ħarba li naħseb kulħadd għandu l-metodi tiegħu. Il-ħajja kif nafu hija vjaġġ. Il-vjaġġ huwa qasir tal-ħajja mhuwiex twil. Kemm tista' tgħix 90 jien naf 10 snin hawn minn għexhom, imma huwa qasir xorta ħdej l-eternità, ġifieri nemmnu li l-ħajja tkompli, l-ħajja li ngħixu hija qasira ħafna u mhux kulħadd jgħixha u jkollu l-opportunità jaqbes ċertu età wkoll. Allura, Iva, jena nemmen li l-vjaġġ ta' kull persuna għandek direzzjoni, kultant nitilfu d-direzzjoni, kultant ħansibu triq imħarbta bil-ġebel, kultant ħatifqilna l-karozza, ikonna bżonn il-fuel u dak nazzosċja ħafna mal-ħajja kif tħares lej l-ħajja u l-mod kif tħares u tibni l-ħajja tiegħek. Jiena qatt fl-ebda ħin fil-ħajja tiegħi kien hemm dbatijiet, kien hemm ukoll ostakli, ma qatt ma ħares lura u ngħid għaliex ġali jekk imma għaliex dik kieku stajt inħassara fl-ebda ħin jien ma ngħidx minn dik il-ħaġa kemm tallimt li llum żgur noqgħod attent lejn dik it-triq ma mmurx fil-fatt titgħallem ħafna x'iena wara relazzjoni tiegħi ma' fejbin għamilt 15-il sena ngħix waħdi. Ġifieri 15-il sena ma rridx naf b'relazzjonijiet, ngħix il-ħajja tiegħi fix-xogħol, ngħix il-ħajja tiegħi fl-isport. Fil-fatt qalgħu li inti gej ukoll. Kien hemm min jgħid meta kont nżomm xari qasir mħabba ċertu partijiet fid-drama, pereżempju kont għamilt Santa Monica, kien hemm min ġie għalli ħasbun ktar xi lesbjana inti. Jiena ma taffettwanix jgħidu min jgħidli fuq iċċi ovvjament ngħidlu hemm poġġu bil-qiegħda ovvjament. Hemm xejn ħażin li kieku problema kieku jiena u kieku demat u għandi nepotijiet u dem ngħid m'għandi l-ebda problema li l-aqwa li jgħixu l-ħajja tagħhom kif jixtiequ to the full. Li narhom kuntenti, li narhom ferħana, li musta taffettwani ġifieri jekk ma rridx u żewġet, jekk baqgħetx tgħix ma' persuna jiena l-aqwa li narhom kuntenti, ġifieri kif jidhru f'għajnejja għax li tgħaddi persuna minn dbatijiet biex tgħix dik il-persuna kif tixtieq dak huwa naħseb egoiżmu veru kbir. Jiena dejjem sibt support, il-familja dejjem għada sal-lum ġifieri jgħidu li ma nlaħqux miegħek affarijiet li jkollok moħħok. Fil-fatt inti wkoll tant kont tħobbu lil-fejbien li meta l-familja tiegħek kienu qattilhom għax mbagħad finalment Le, ovvjament, jiġu ċirkustanzi li kelli ngħid u xek, ġifieri kellna ngħidulhom it-tnejn li huma. Ma tkunx faċli, ġifieri tkun ilek li sseparajt u terġa' jsek is-separazzjoni għax terġa' tmur lura, terġa' tirrakkonta. Ma kienx faċli forsi daqshekk li jaċċettawha u xek. U għalija kienet saħansitra li nstanajt, kapaċi ngħid li isma' kont naf jiena u bqajna għaddejjin ridna niżżewġu. Dik is-sens ta' protection jiena naħseb. Tant trid tipproteġih li jagħtilhom li kont taf. Is-sens ta' protection li rċevejt jien naħseb illum qiegħed fuqi u jintfal bioloġiċi tiegħi m'għandix u naħseb imnalla għax naħseb id-sens ta' protezzjoni tista' tkun soffokanti wkoll. Ġifieri jekk ikollok it-tfal u tgħidilhom lek trid tagħmel illum it-tfal. Iġibhom fid-dinja ma mhuwiex tiegħek li
tavilhom kif trid inti, ma tistax taġinhom bħal biċċaġina, iva naħseb kien hemm żmien fejn nistint matern kien hemmhekk, kien hemm żmien iva kont ngħid imma jaħsra kieku jien għandi tifel jew tifla m'inniex meta speċjalment kun tgħix waħdek, ġifi kelli l-kelb, kelli 3 klieb tates, ġifi kont inħobb l-annimali, għadni nħobbhom imma llum m'għandix ċans. Illum nitkellem mod ieħor, ġifieri jien meta kont nitkellem miegħu hekk, x'kont niddialog ħafna u ngħidlu ma kif ma nistax nifhem dal-pjan, illum nifhmu ħafna tax illum. Tant hija ġirija kbira l-ħajja, tant it-tfal. Tagħmel ħafna ġid. Le, anke versus it-tfal kieku jiena kelli tfal. Tant naħseb ninkwieta. Ġifieri anke jien naf jekk ir-raġel illum jgħidli isma' sad-9 niġi mix-xogħol. Sad-9 m'għandix problema la tan il-ħin, hekk isiru d-9 9 diġà nibda ngħid. U le ma raħseb fil-pożittiv, issa jien bniedma li nipprattika l-pożittiv. Imma aħna xorta tibda tinġibet ġara xi ħaġa tgħid. Dawk huma ġara ma jweġibniex għax li jkun maqbud fuq xi biċċa xogħol. Imma dawk il-biżat tommok, Dawk huma eżatt. Il-biżat tommok li qishom ġew fuqek. Jien kultant ngħid oj jien mhux ommi. Mhux hekk. Panikja hekk mhux jien għax ommi kienet ittini ċans li nidħol id-darek ngħidilha ġejja fis-sija għandi play imma ma niġix fis-sija u 5 għax nara d-dar isa l-imxawla kollha miftuħin nara fit-tieqa ġifieri kelli dik il-biża wkoll li qed ninkwita lil ħadd ieħor u jiena meta sseparajt għalhekk ma rridx ngħid lil min inħobb għax ma rridx ngħaddih minn weġa kif għaddejt jiena, allura hemm dak is-sense of protection dejjem dak is-sense of protection. Meta kont waħdi kien jgħaddi żmien għax ovvjament ix-xogħol jaljanak u taħdem ħafna tmur id-dar, mhux kemm shower torqod u titlaq il-barra. Ġifieri kien jgħaddi, imma xorta ngħid meta jasal il-mument jiena ltqajt ma' Joe, ġifieri Joe. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għall-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. Fil-fatt ejja mor naqra lura, inti mbagħad ta' xi 40. Xi 40 naħseb. Iddeċidejt daqshekk. Iva, hemmek, id-deċidejt li anka nitlaq mill-biznis li kanna fl-imkien. Kollox warajk. Għattilom jena se nitlaq minn għawek, għattilom ħanibda l-ħajja tijaj, il-bot minn mix-xogħol dak iżmi televizjoni għamilna drama kbira, tħallas il-dawk in-nies kollha. Santa Monica kienet drama veru kbira, minna film li mar f'6 pajjiżi fl-Ewropa, rebaħ anka diversi unuri, imma ġejna bankrupt. Aħna nfaqna kull ma kellna f'din is-sensiela, tifhem? U tibda tibqa tittama u lek ħanamel dal-programm forsi nqum ftit. Mbagħad bdew ifeġġu ħafna kumpaniji, ġifieri meta tkun fil-bidu aħna nitkellmu 30 sena ilu tkun qed tagħmel dax-xogħol jew 25 sena ilu u tkun għadek hekk. Isek tkun għand kumpanija ta' sponsor kbir. Mbagħad meta bdew jikbru aktar kumpaniji, il-kejk kien jinqasam bejn 3, issa jinqasam bejn 10, bejn 20, bejn 30. U kien struggle kbir, ġifieri tagħmel proġett tagħmlu għax aħna fitti fix-xogħol, ġifieri iktar hemm ċans li titlef iktar flus. U kien żmien iva li qed ma jistax ikun. Kont l-ewwel darba assertiva miegħi nifsi qed ħanitlaq mix-xogħol li jiena qiegħda fih u ddeċidejt li ngħid il-kollegi tiegħi li dak żmien kienu l-kollegi mhux ir-raġel tiegħi kien il-kollega tiegħi il-ħabib jiġifieri u għattam jien ħanitlaq mix-xogħol u niftakarni bdew jgħidu li m'għandek ġobb ieħor ma jistax ikun ħatitlaq m'għandek xejn. Ma kellekx ġobb. Ma kellix ġobb, kelli biss li f'moħħi kont inħares lejha sfur jew lejn nemla u kont ngħid il-ħolqien huma dik in-nemla kapaċi ġor hekk, nimmaġina dis-saħħa ta' nemla, ġor dik il-ħobża tal-bejta tagħha u tosta hekk għax-xitwa, ġifieri asfur li għamel dik il-bejta b'mod professjonali li hekk tara f'idek bejta ta' asfur ma jirnexxilekx tagħmilha kif jagħmilha l-asfur. U mbagħad ifaqqas dik il-bajda u hekk ngħid allura jien li mparti minn dal-ħolqien jien ħanaqta' qalbi li mhux nsib xogħol. U fil-fatt u tlaqt jien mix-xogħol niftakar u tlaqt hekk ndur u naqgħod ma nafx se nagħmel nsuq karozzi u tħalt id-dar tard, ġifieri taħt il-bib ta' barra
U kif taħt il-bib, da Marzu, qed nitkellmu Marzu tal-2000. Wara xi 5 sigħat tikbi fil-karozza. Sa nagħmel bħajti. Ma nafx tagħmel bħajtek. Dak Marzu tal-2000. Toħlom fuq in-nemel u la safar. Ta' inset favoritti, għax tant naraħ inset ħabriki, jekk, niddeq noqtlu. Ommi dejjem tajt meta tkun żgħira jiena qabel kelli lil-ħija x'oħti ġiet wara ħafna mbagħad. Kienet tgħid li inti l-lob tiegħek kien bil-nemel, intellaqhom hekk nagħmel biċċa ħobs min jasal l-ewwel hekk żewġ nemli tal dik il-ħobża. Dak kien il-lob tagħna dak iż-żmien, is-sempliċità li tanti sabiħa wis. U wasalt id-dar jien insomma qed niftaħ il-bib ta' barra u jċempilli Dr. George Abela li kien ħabbib tiegħi ħafna. Kien l-2009 li ismu ħareġ f'Jannar biex isir il-President ta' Malta, kien l-avukat tiegħu ta' fejbien fis-separazzjoni, għax aħna kellna l-istess avukat. Kien il-persuna li ħdimt ħafna snin miegħu fil-Kerigma, ġifieri jkun iċ-chairperson tal-isports u jiena kont ħafna drabi segretarja tiegħu f'dak ix-xogħol. Ġifieri nafu xulxin fil-volontarjat, għallimni ħafna. U nirċivid it-telefonat għalli isma' għalli kif int għetlu l-laħwa għetlu jien għas kelli ċans nawguralek għallu inti dejjem imħabta għalli kellkom dak il-film għax Santa Monica kien Jannar 2009. U għalli fatta li qed inċempillek ta' għalli għax issa għalli jiena Sant Anton għalli nixtieq nagħmel għalli kif kien bl-annimali għalli naf kemm inti ġilied ta' drittijiet u l-ħarsin xirqa tal-annimali fi żmien li Malta kienet ħadd issieħeb parti mill-Unjoni Ewropea għalli allura nixtieq ftit pariri forsi niltaqgħu ftit għalli naf li m'għandekx ħin ta' jiena l-ewwel ħaġa li niftakaretlu għal ma tiffintax iġġib xi xadini ta' ġolga ġilidna tant. Għalli ma dawk la safarek speċi nerġgħu nagħtu l-ħajja li tilħinju li dak iż-żmien Sant Anton laqas kien jaqa' taħt il-presidenza għax kien taħt konsorzjum ġifieri tuħsibu kumpanija. Imma kellha jkun diskursata li għatlu għandi ħin kemm trid għatlu għax għadni kif tlaqt mix-xogħol irriżenjajt mill-kariga. Għatlu ma nafx għatlu issa narada. Għatlu xillum kienet ila wis. U kien hemm pawża għalli ma trix tiġi taħdem PRO miegħi. Għalli Communications Office fl-uffiċċju tiegħi tal-President. Għatlu xi ġifieri. Għalli ekku, għalli tkun il-PR tiegħi, għalli ma nafx għallina wkoll, għalli l-għol darba ħansir President, għalli inti il-Malti għetlu suġġett favoriti għalli jkun hemm stqarrid. Dak il-ħin beda jgħidlek biss jiena. Għatlu ma nafx, għalli għara mur orqot nitkellmu fil-ħodu, ovvjament tista' taħseb dakinhar ma tmurx torqod bdejt ngħid qed noħlom ma jistax ikun jien għadni Iġvi daqshekk hija l-ħajja meta toffrilek il-bibien miftuħa kollha. Jingħalaq bib. L-bib magħluq hemm diversi bibien oħra. Jinfetħu 20 oħra. Iġvi wara ftit sigħat jiena nista' ngħid li kelli impjieg mingħajr qatt ma kont noħolmu. Jista' jkun kont noħolmu tax lill-ommi kont ngħidilha jiena irrid indur id-dinja. Kienet tgħidli issa ddura kemm. U fil-fatt. U fil-presidenza ma' l-President George Abela kellna diversi opportunitajiet ta' safar fejn jiena mort miegħu kien hemmhekk imbagħad fejn anke komplejt nistudja jena tal-università, ġiviri ġibt ċertifikat fil-qari tal-provi, namel il-kors tal-Youth and Community Studies. U kien żmien fejn kienu 5 snin verament interessanti u ġiviri nsellem minn hawnhekk il-President Emeritus George Abela li kien għamel presidenza b'timbru partikolari, ġivi George Abela niżel man nies, ħass il-pols tan-nies, is-sitwazzjonijiet tal-Malta Community Chest Fund, rid iġib il-Community Chest Fund dak iż-żmien niftakar il-President Abela l-istrina kien jipprotuġija l-Istazzjon Nazzjonali għal ovvjament għall-Presidenza għall-Malta Community Chest Fund. U niftakar President kien batalina għal-nesma aħna nagħmlu dal-kontrat fejn l-istrina tibda tipprotuġija il-Malta Community Chest Fund. U niftakru għajjat li għalli isma għalli inti l-fejbien għalli u Nowil, għalli għadek ħbib maħħom għetlu nitkellmu, għetlu għamilna ħafna snin naħdmu fl-imkien u għek, għalli forsi ħatoħroġ applikazzjoni, forsi jitħajru japplikaw u jkollna l-media house tagħna u hekk l-audiovisuals għax ara il-presidenza kemm tifranka flus milli toqgħod tmur tħallas biex tagħmel xogħol barra jkollok kien joħlom daqshekk, jiġifieri kien verament jaqbillek li inti għandek ngħid min-nies b'salarju qed tipproduċi dak il-materjal kollu għal 5 snin. U rġajt spiċċajt 5 snin oħra ma fejn naħdmu flimkien. Jiġifieri kultant tajtu dak ċirku jsek dik ma tistax tinqata'.
U iva, mbagħad kif għaddew dawk il-5 snin. 5 snin wara. 5 snin ta' ħafna attivitajiet fejn ġiet inventata l-ewwel darba l-President's Fun Run li għadha ssir sal-lum 15 sena wara, ir-rockestra li kienet. Dak ix-xogħol li aħna konna ħolmu bih li naf l-attività tal-Larinċ, inqa tal-Larinċ kollu f'Jannar. L-attivitajiet ġodda li ħareġ bihom President Abela li għadhom isiru sal-lum kienu attivitajiet li anke taw spinta kbira lil Malta Community Chest Fund li setet tilħaq iktar nies għall-għajnuna. U niftakar meta ovvjament jien b'kuntratt kont hemmhekk Position of Trust 5 snin kont naf li 5 snin tiegħi jispiċċaw fid-data ta' 3 ta' April tal-2014. U ovvjament meta ġejt biex noħroġ mix-xogħol jien hemmhekk verament kien hemm dik lafsa li qed jien vera se nitlaq ħanħalli mhux ix-xogħol tiegħi. Ovvjament se nħalli kollox, jiġifieri lill-persuni li naħdimt magħhom. U ġejt kważi fis-sitwazzjoni. Bommi tgħid lissa ħassib ġob ta' 45, ħassib ġob. Ikollok dak id-dudu Iva, jiena sib ġob xahar qabel spiċċajt mill-Presidenza. Kombinazzjoni. Kien hemm dak iż-żmien konna niltaqgħu ħafna fl-entità tal-Malta Community Chest Fund kien ipoġġi il-Monsinjur Dunkarm Farrugia li kien viċi direttur tal-Caritas, kien ipoġġi f'isem il-Knisja f'dan il-grupp tal-Bord tal-Community Chest Fund. U niftakar xi tliet ġimgħat qabel jien spiċċali l-impjeg tiegħi għalli Marika għalli ħankellmek ftit konna ħbib ħafna hekk għalli l-Caritas għalli ħajriżenja għalli l-PRO u l-fundraiser għalli wara tant snin għalli u għandna l-applications bħalissa miftuħin għalli nixtieqek tagħtina daqqatit tkun fil-bord tal-għażla biex nażlu PRO tajjeb kif tagħmel intawwek u fundraiser. Qed mela, tlu se nistaqsi il-President jekk nistaxux. U mort id-darna u bdejt ngħid il-Caritas u jien li tant nafa l-Caritas tajb ngħid li 25 sena qabel konna morru aħna fid-djar tal-Caritas u nagħmlu l-mima mar-residenti fi żmien il-gradwazzjoni ngħinuhom. Allura jiena f'moħħi kelli di l-Caritas li taħdem. Ara jien hekk naħdem hemmhekk hemm nista' nagħmel. Moħħi diġà beda jiġri ġifieri, bdejt narani naħdem il-Caritas. Diġà bdejt titfa'. Jiena dejjem inħoss dik għalija. Eżatt. U niftakarni ċempilt il-Dunkarm fil-ħodu għatlu smatlu, dika nistan applika jien. U dak għalli, tapplika jien, għalli mill-Presidenza tiġi taħdem. Għallu għaxi ġiviri, għatlu m'intix taħseb li għatlu xogħol, għatlu mux xort, għatlu xogħol organizzazzjoni bħal Caritas tagħmel tanġit, għatlu jiena mill-Presidenza għtgħid li x'kien jolqtok l-isjed il-ħidma kbira fil-Malta Community Chest Fund. Għalli, ma nafxu, għalli applika, għalli ma jlaqas nidħolta, għalli għax marriċ tant kien persuna ġiviri serja, nsejr li mluna għak il-Monsinjur, u tawni l-appuntament għall-intervju. U ta' jenar li kelli l-intervju kien nqala xi ħaġa, konna lejla ħarġranet, ġiviri tal-Presidenza, kienet ġiet il-medja u jienet għaw xogħol jien lejali ħafna, jien għal-lealta tiegħi assoluta, għasek nitlef, ġiviri jien lejali lejl-Presidenza tal-ħar ġurnata, qed m'hemmx tagħmel. M'ammurx. It's not meant to be, mela jemmux il-Caritas ħanaħdem la dil-biċċa xogħol jiena xogħli hawnhekk u ma morx għall-interview qed mela daqshekk il-Caritas. U għaddew xi jumej, ġifieri ċempiltilhom xejn dawn jiena u ċempilli l-HR ta' dak iż-żmien għalli isma' li inti kellek interview, għalli nafu li inti qabli kellek ximpenn u forsi provajt iċċemplinna u tant għamilli li faċli miskin. Nsellimlu minn hawnhekk l-Onorevoli Albert Buttigieg kien dak iż-żmien l-HR ta' Caritas. U għalli trid terġa' tiġi jkollok opportunità u tiġi għall-intervju qed mela kif qalli hekk. Meant to be. Qabelet l-Oliva qed mela jiena l-Caritas ħankun naħdem. Mort għall-intervju tieni intervju u llum kważi li 10 snin il-Caritas. U koll kważi ħanala 10 snin ma' ġew li Fil-fatt illum mela l-ħajja tiegħi. il-Caritas iltqajt ma' ġew. Mhux il-Caritas iltqajt ma' ġew. Le, kellu jagħmel Ġivina dejjem kont ngħid reading. meta bdejt nasal lejla ħar tal-Presidenza, inti dejjem trid tkun lest. Ġivin qatt ma kont lest tal-relazzjoni oħra jiena x-xogħol kien jagħtini. Kont tajt qalbek int minn relazzjoni. Tajt qalbi, mhux tajt qalbi li ma rridx jiena, għażla, bażla. Ġifieri għażla, ġifieri għajnejja miftuħin bera, anke kandi ġabi pajersa iktar viċi mill suppost, tella x-shatter, boundaries, għawek ma titħolx. Allura, meta kien hemm iż-żmien bdejt ngħid imma jien ta' 45 suppost tgħix waħdek u vera għandi l-familja u l-ġenituri noqgħod viċin bib ma bibdem, imma suppost hemm spazju li alla tibda laqgħet tistaqsi mela qed bexxaq il-bib tiegħek. Tiftaħ il-bib bil-mod. Verament naħseb bexxaqtu jiena. Għax daħalek ir-rankaġġo. Tgħidlu hekk la qiegħda waħdi mhux hawn nista' ngħid li rrid.
U bażikament, fl-aħħar tal-presidenza, Giorgia Bella kien ikkommissjona lill-Prof. Andrew Azzopardi biex nikdbu anka dal-vjaġġ il-biografija ta' Giorgia Bella. U tqajna ma' Prof. Andrew Azzopardi li kien inkarigat mill-editorjal ta' dan il-ktieb, mal-kumpanija li ħatu ħossib il-publikar ta' dan il-ktieb, il-kajt, u għalunna xma dana da Joe Kassar li ħaju ħossib mbagħad jagħmel il-qari tal-provi li ħaju ħossib jara l-kontenut, għallu li ħajkollok ftit kuntat miegħu, insomma biex dan. Joe Kassar kien jibgħat li għax ovvjament u kellu x-xogħol tiegħu da kien jagħmlu wara l-ħin tax-xogħol jibgħat fil-għaxija kont ngħidha wara ġurnata xogħol jgħod jibgħat lissa fuq il-ktieb, imma m'hemmx tagħmel, jiġifieri l-lealtà tiegħi u lej il-President. U mbagħad kelma ġib lill-oħra u daqqa ngħidlu allura sa dal-ħin tkun għadek taħdem inti u jgħidlu iva tax jiena separat għandi żewġ titfal. Beda jitfalek il-ħin. U ma jinqas taf kif titkellem u minn sija nagħmlu satej u hekk u ngħidu nitkellmu x'top tara television u dan. U titkellem allura inti wkoll tgħix waħdek mela jiena ili ngħix waħdi u ma rridx tagħmel l-ewwel nagħmilha ċara ma rridx ma rrid l-ebda. All-right taqas jiena wara separazzjoni ġiet ngħidilna aħna hemm dil-ġibda fl-istess ħin jisara bend li tipora minn ressa għalej. Infatti minti snobjajtu naqra. Lina meta qalli kif ġejna fit-tmiem il-pubblikazzjoni, ġifieri dak kienu xhuru. Għalli sa niltaqgħu nieħdu kafè u jiena jħadni kafè għax għamilna ktib speċi qedlu iva qedlu jien għadni xogħol qedlu sal-4 ta' April jiena qed nereq qedlu żgur mhux qabel l-4 ta' April. U fit-2 ta' April niftakar ċempilli fil-ħodu, niftakar xbaqa l-anniversarju tagħna dan. Għalli isma' għalli għandi tziju isqof. Il-tziju tiegħu nsellim l minn hawnhekk l-isqof George Frendo li kien l-Albanija, għax 25 sena minn ħajtu l-Albanija, jien għamilt xi xahar l-Albanija ħafna snin ilu ara l-connections, ġivina fl-tziju ta' ġew. Iktar milli kollox connected, mhux jinbiss kulħadd huwa jkollu Iva, nemmen. Wara tibda tara din il-mappa hekk. Vera. U dan għalli isma' għalli tziju jgħataw Malta, għalli ma tantx ikun Malta, għalli kien wieħed mill-li kiteb fil-kodba, fil-ktieb tal-President, għalli ta' mill-li pjaċir ġibli wieħed iffirmat, għalli ħanaddiwlu, għalli skuża mela. Ġiblu, ġibli manki jgħid li fejn nista' niġi għall-ktieb, u għed l-isma tlina qiegħda dak iż-żmien kelli lectures l-università għetlu għandi sa 8 għetlu bil-lectures għetlu ikunu 8:30, għalli mhux tiġi għandi nagħmlu plattaġin. Tipo, alright. Munnu plattaġin xorta f'moħħi il-biżat jerġgħu jgħidu ma jinħammur għandha l-persuna ma nafux, għandu plattaġin, insomma. U to cut a long story short, mort ħadda l-plattaġin li naħseb kien wara tant snin kien li tjab wieħed l-għaddoq fajti u xax inti l-ingredienti l-oħra li ma jidrux tibda t-tomhom ukoll. U titkellem u iftakart one point qedlu 3 ta' filgħodu. U tani panic ikun xogħol jien xogħol insomma. U tlaqt il-barra hekk qedlu nerġgħu nitkellmu insomma. U ġajna tqajna mbagħad morna ikla ġimgħa wara, konna morna x'imkien niklu l-imdina. Nitkellmu ġvadda xarejn u jagħmel l-isma aħna ħbib biss, jagħmel l-isma jiena. Għamel xi xhur jgħidlek. Għamilna xi xhur għal ma tmurx nieħdu xi ritrattu ntellaw fuq Facebook għax jiena ma rrid l-ebda relazzjoni. Għamel li pjaċir u jien nagħmel pjaċir. Ġifieri ma it-turning point ġew ukoll jemmen ħafna u bniedem ta' fidi kbira dejjem jirrakkontaj li jgħidli għalli ma stajċ nibqa' dejjek li nħoss l-emozzjonijiet u jisna taf kif noqogħdu nġebdu dina kiex relazzjoni li ħadd tkompla hekk. U niftakru jgħidli li kien Marek jitlob xi sinjal, da sinjal ma nafx kien, għax naf li darba minnhom insomma saret uffiċjali li qed noħorġu flimkien wara xi 6 xhur. Illum għaddew 10 snin, inna 4 snin ukoll żewġa. Imma ma rridx jiżżewweġ u qatt bl-ebda mod. Jien darba żewwiġt u daqshekk, jien kan ngħidlu rama. Inti rrid tiżżewweġ imbagħad. Jien niżżewweġ, iva, jien niżżewweġ imma tant kien hekk. ċar. Jiena ġover u jgħidlek kelma u naf li ovvjament. Imma tantx tammax wara 5 snin. Allura wara xi 5 snin u nofs. Niftakar darba aħna ħobbu nsifru ħafna ġwaħna ħafna affarijiet, aħna ħafna affarijiet ma naqblux dwarhom, imma ħafna affarijiet mbagħad naqblu, ħobbu l-mużika Taljana, insifru, marru naraw kunċerti, marru naraw xi logħba futbol, biddilli naqra sentiment jien kont nissapporti ħafna timiet Ingliżi llum nissapporti għal Juventus minħabba fih għax tant joħodha bi kbira għandek il-kameraman palissa ta' warajk sejjer.
Allura, ovvjament, illum inħossni Juventina u kol. Joe, xamilt. Ġivit għanna raħjodom big bar, waqt il-loba, ġivit għedin fil-kwid, naraġu, jgħatisu għek, l-loba. Li najt minħabba fih, jow Taljani, ma għasir niftakar, xi final ta' Taljani, kem joħodom big bar. Allora dak il-support ħekun emmek mod automatiku, u niftakar kon għedin Firenze fuq dak il-pont emmek, Ponte Vecchio, għedin nitqu għek, niklu xaħġa uġu għalli nizzawġu. Jina tlu mela, fajt nitqu, u da sekk, ma għalix. Iġi kellhom jaddu xi 6 xhur oħra, konna għawdex u rġejna għat nitkellmu għalli, inti ma tlekx biex nizzawġu, għalli għazbis sirri għagġi xejt. Għatlu mela dik inħar int kont Meta vera dik. Tipproponi li speċi, Ma ħarriġ ċurket. Xtraqli ċurket ħafna qabel, ġiviri, qabel affarijiet jagħmluhom mod differenti. Għalli ma smaċ tistenna għalli fuq il-pont li għaddi helikopteru jgħidlek għalli minn daw l-affarijiet. U bil-fireworks. Xorta noħlom li għene. Insomma, kienet sorpriza kbira, ħadgost ħafna li ġo perfezzjonist, ġviri, u ma jafx li u perfezzjonist, imma l-mijaj li jiem persuna, ġviri, disorganizzata, kollox naffejnu, ma mandiġ ġo iħobbek ħajpjana xaħġa, ġviri anka jek kellu anniversarju speċjali tal-uq sninu, għetlu għana mill-lek sorpriza, rritu kun jafxin il-sorpriza. Kella mux sorpriza. Organizzaw u spiċċa, da sekku u perfezzjonist, ġviri, ġo, ma kellix namel sorpriza. Imma għandek storja ħelwa ħafna li anki li żewwiġt fuq il- 50. Iva, jina żewġ ta' 50, eżatt. Ġivil 50 u meta laqt 50 int, ġifiri. Ġivil 50 kien diġà vjaġġ sabiħ u nof seklu. Kien il-moment fej bdejt ngħid ma jiena kemm għext, ma naħsibx li ngħix, ġivi tgħaddi minn dik il-fażi wkoll, imma mbagħad bdejt ngħid ta' 50 iżżewwiġt jiena, ġivi hemm dan l-element. Ma għandek taqta' qalbek qatt għax mur ngħidilha lil mamma tiegħek li ta' 50. Mela ħaterġa' tiżżewweġ. Ovvjament illum ġewwa persuna importanti immens fil-ħajja tiegħi jissapportjani anke f'dal-ġen kollu li kolli f'moħħi, ġifieri jina awtur favorit tiegħi f'Malta, Malti huwa Trevor Zara, naffaxxina ruħi bil-pinna tiegħu. Għandu dal-ktieb il-ġen li jżomm nifsikti u jina nirrelata ħafna miegħu. Titlu biss ma jkollix ġen naħseb għandu jinkwieta ġew li jina għaddejja minn xi fażi ħażina f'ħajti, ġifieri nsib il-ħin għax-xogħol si attwal, nilab tennis, ġifieri nsib ħin għal kollox, ġew jgħix ukoll ħafna ħin ix-xogħol għax jgħix fil-ġurnalizmu għallura jgħix ħin itwal, imma rridu nsibu xorta il-quality time tagħna, ġivi aħna l-ġurnata tagħna dejjem nisir ula minna, ġivi jsiru s-sija u nofs ta' filgħodu għax hekk aħna ltqajna fid-9:30 wara ġurnata xogħol. U importanti li aħna l-ħin ta' kwalità nsibuh, ġivi rridu niklu flimkien anke kien ma dik importanti ju. Iva, x'aħna ma tantx ikollna ħin, allura forsi dik li żomm ukoll ir-relazzjoni spicy, interessanti, noħolmu ħafna x'sa nagħmlu kif ħanippjanaw l-vjaġġar tagħna fejn se nsifru, nistapporti ħafna x-xogħol tiegħu u joġobni, ġew iħobb il-Malti, perfezzjonist fejn jidħol il-Malti u pereżempju kelli nikteb artiklu sal-biraħ stess u nkun kuntenta jekk sab il-ħin ngħidlu aqra il-paġna ġew wara xi dirli tikkorriġili ngħidlu aqra ittek biex toqgħod iddurli għall-Malti. Fimt? U hemm ħafna affarijiet li jalla din relazzjoni u xejn. Tibqa' tixjieħ u tibqa' timmatura. L-aħħar domanda. Ħanaraw President. Ħelwa. Għax nafu li ta' ismek għal-presidenza. Ekku. Vote for President ma jiena il-ħajja tiegħi. Interessanti ħafna kif inhi bħalissa, ġifieri minix nattira lill-university għaj ngħidlu isma' rrid inkun xi ħaġa li forsi napprezza lil minħareġ li sem tiegħi ra kwalità li napprezza li ra. President jiena wkoll. Jiena meta anke tkellim tax-xogħol ġifieri qedtilhom hemm min jażel affarijiet għalik u hemm affarijiet li nażlu aħna dina mhix xi ħaġa li għażilt jiena. Jiena xewka ħafna, ġifieri meta ġġilit ta' drittijiet tal-annimali kont xewka kbira u ġġilit b'saħħti kollha. Illum li naħdem man-nies fejn hemm dritt speċjalment għall-vulnerabbli mhux leħni biss l-estanati imma li jkun hemm bżonn. Jiena nħobb ngħix il-mument, ġifieri ma qgħodx ngħid min jaf, jiena ħatta ġifieri dina b'serjetà ovvjament u b'apprezzament lejn min innomina u ħareġ l-isem tiegħi, ġifieri napprezza.
Biss nħobb ngħix il-ħajja fil-moment, bħalissa l-moment huwa sabiħ ħafna l-Caritas. Il-Caritas hija t-tieni familja tiegħi, t-tielet għax jiena l-familji nħobbhom, għandi ħafna ħbieb, kollegi li noż, nagħmlu ħafna xogħol, għad hemm ħafna iktar x'nagħmlu, għad hemm ħafna iktar x'noħolmu. U dejjem ngħid jiena bli bil-bastun, noħroġ minn hemmhekk, inkun pensjonanta u nibqgħu jarawni bħala volontira, bħalissa nagħmel ħafna volontarjati Caritas ukoll. Dak huwa l-ħolm tiegħi għalissa. U teatru xi ftit l-ewwel hemm. Brava. Tajjeb u l-familja, familja importanti ħafna. Marika, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Literalment, jiena sissa għamilt naqra ek podcast mhux ħażin, imma qishom 5 minuti għaddew. Għaddew iktar. Ġifieri titqasqas, jew ma tqasqas. Le, xin qasqas? Intervista bħal di, xan qasqas? Jina minnaw, grazzi ħantik The Icon by Antonio Banderas, grazzi l-taġbiex Perfumery. Jien il-fuħan hobba ħafna. Konna nafu. Tajtni regal speċjali. Grazzi. Xina jlek Marika, grazzi ħafna tal-li kod maħna, ħajja interessanti ħafna, mimlija ħafna u jina ċerta li ħanibqaw nisimaw bik, ħanibqaw naraw dak kollu li tamel inti u ek personalment jina vera onorata li l-tqajt miegħek u sirt nafek naqra iktar mill-viċin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Garrick Hairstylist bil-prodotti Kotrick għal xari, lil Jennifer Demek għal makeup, lil Morgan għal ħwejjeġ, l-Intercomp għall iPad u Luxona sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Izo, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, The Icon for Hair,